Wieħed mit-tliet irġiel arrestati wara li allegatament ċeħtu l-baħar ma' 700,000 euro fi Sqallija ntbagħat il-ħabs wara li kiser il-kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja. Jeffrey Kassar kien wieħed minn dawk li nqabdu flimkien ma' Sage Gauci u Owen Jones wara li waqfitilhom il-lanċa ftit il-barra minn Kazuzzeb. Kassar jiġi kkundannat 5 xhur ħabs wara li kiser il-kundizzjonijiet tal-bejl. Dan ġie rrappurtat mill-ġurnal The Sunday Times of Malta kif kien irrapportat illi l-qorti ordnat ukoll sabiex iħallas 3,000 euro li kienu bħala garanzija personali f'żewġ każijiet separati. Intant l-avukat ta' Kassar sostna li se jkun qed jappella sentenza fil-jiem li ġejjin filwaqt li Kassar qed jiċħat għal kollox l-involviment tiegħu fil-każ ta' Sqallija. Kassar mhuwiex wiċċ ġdid mal-pulizija kif kien akkużat b'serq, frodi u traffikar ta' droga. L-investigaturi Taljani li għaddejjem l-investigazzjoni brabta mal-każ qed jissuspettaw illi allegatament dak li seħħ fi Sqallija kellu x'jaqsam mal-mafja Taljana u gruppi kriminali Albaniżi u traffikar tal-kokaina. L-irġiel Maltin inħelsu bil-libertà proviżorja mingħand l-awtoritajiet Taljani madankollu mal-wasla tagħhom f'pajjiżna Kassar ġie arrestat minnu fih.